Xana nesta nnew minn Roberta Kulina, sa semmejtilna li qed tikteb dan il-ktieb li nittama ser insiru nafu fuq iktar daqt. Però x'nistgħu nistennew li naraw minn għandek issa li uffiċjalment m'għadekx involut bħala l-President ta' Repubblika, nafu li ħatibqa' bħala attivist, nafu li ħatibqa' involut anke fil-każijiet legali diġà inti kont parteċipi fihom fil-Sejm Repubblika, però x'inhu l-pass li jmiss għalik issa x'tixtieq fajtek anke għalik personalment. Jina l-izgur se namel u għalli namel dak kollu li jemżon biex naslu. Jina il-motto tiegħi dejjem kien. Assolutament mhux biżejjed li namlu dak li hu possibbli li naslu. Għax meta nirraġunaw b'dak il-mod, ngħidu maħabba l-karriera, ma nistax nagħmel għadil ħaġa, u maħabba tfal, u minħabba x-xogħol, ma nistax nagħmel għadil ħaġa. L-unika mod kif naslu huwa li aħna indaħlu fina l-mentalità li namlu dak kollu li jemżon biex naslu. U dak ħajjibqa' il-motto tiegħi, jiena beħsib li nibqa' nagħmel dak kollu li hemm bżonn biex naslu. Issa dan fi xi konsisti jien ma nistax ngħid għal kollox minn issa li hu żgur ħanibqa' iffukat fuq daw il-kawżi li hemm il-qorti u jien għandi fiduċja kbira illi daw il-kawżi u dik l-inkjesta jintemmu b'mod illi jkollhom eżitu pożittiv mhux għalina imma għall-kawża tagħna. Nemmen illi daħħa jwaslu għazvolta, pero jieħan ibqa impenjant biex namel dak kollu li jemżon. Issa x'forma din tieħu minn xahar għal xahar, minn sena għal sena, dak ma nistax ngħid minn issa, però jiena determinat illi flinkima persuni oħra il-bidla f'dal pajjiż inġibuha. Jiena konvint m'għandi l-ebda dubju li ħanaslu li nistgħu nagħmlu huwa li naslu illum qabel għadha.